Ikliet, rigali, festini, familja u ħbieb, kulħadd kuntent, kulħadd bit-bissima. Hekk jiġi mpenġi żmien il-miliet, iżda din mhijiex ir-realtà ta' kulħadd. Għal xi wħud il-miliet huwa żmien ta' dwejja, ta' solitudni, iktar minn kwalunkwe żmien ieħor. Svetlana Buttigieg li għal manager tal-linja 179 mħaddma mill-Aġenzija Appoġġ qalet lil TVM News li f'dan iż-żmien it-telefonati jiżdiedu. Mhux neċessarjament ikunu weħidhom mod fiżiku lanqas. Jiġifieri jista' ikunu jgħixu f'kuntest ta' familja, jew ikollhom ħbieb ikollhom kollegi fuq ix-xogħol, imma jkunu għaddejjin minn xi issue partikolari u jħossu li ma jistgħu jitkellmu ma' ħadd, allura jingħalqu fihom infushom. Qalet li qabel l-aktar li kienu jċemplu kienu l-anzjani, iżda dal-aħħar qed jirċievu ħafna telefonati wkoll minn persuni ta' età iżgħar minħabba diversi raġunijiet. Ma jistgħux pereżempju jżommu impjieg minħabba raġuni ta' saħħa mentali, allura hemmhekk dawn jiżolaw ruhom mill-kumplament tas-soċjetà. Persuni pereżempju li għaddu minn break-up li kollhom il-fuq minn 30 sena, 40 sena, il-ħbib tagħhom ikunu kollha qisu f'relazzjoni miġburin mal-familja lura huma jibdew iħossu li għandhom nuqqas ta' ħbieb u hemmhekk jibdew jesperjenzaw is-solitudni wkoll. Meta persuna ċempel fuq il-179 titkellem ma' nies imħarġin b'mod professjonali sabiex jisimgħu u jigwidaw. U bilan li jagħtu kuntatt dirett ma' persuna wiċċ imwiċċ minflok biss fuq it-telefon, ġieli jirreferu l-persuna għal servizzi oħra fil-komunità, anke permezz ta' kunsilli lokali u parroċċi. Il-persuna li jiċċempel tista' tibqa' anonima. Is-Sinjura Buttigieg appellati li jekk hemm min qed iħossu waħdu f'dan iż-żmien u jaħseb li ħadd ma jista' jgħinu, jaqbad it-telefon u jċempel. Qalet li huwa diffiċli sakemm persuna tieħu l-ewwel pass, imma la darba tagħmlu tirrealizza li l-għajnuna qiegħda biss telefonata l bogħod.